The Three Palaces Festival se jirritorna fit-tmiem il-ġimgħa bi programm ta' 3 ijiem ikkaratterizzati minn repertorji sublimi, postijiet storiċi u diversi artisti lokali u internazzjonali. Bejn il-ġimgħa 11 u l-ħadd 13 ta' April din l-edizzjoni qasira tal-festival tibbaża fuq it-tradizzjonijiet u l-festival gżira tagħna marbutin mal-ġimgħa mqazza b'riflessjoni ta' dan il-perjodu fi żmien liturġiku tas-sena. Għalkemm il-festival jibqa' jiċċelebra l-mużika klassika kif ukoll dik bikrija, l-għanu li l-mużika tiġi elevata u interpretata b'mod differenti anke b'mod kontemporanju. Fl-ewwel serata l-pubbliku jista' jiskopri prestazzjoni ta' sfin b'isem ta' pjetà b'mużika li tagħti ħajja lil mument partikolari bħat-telf u l-imħabba permezz ta' sfin. Fit-tieni serata l-udjenza se tkun mistiedna tiskopri l-Konkatedral ta' San Ġwan b'mod li qatt mesperjenzatu qabel. L-ispettaklu se jiffoka fuq iż-żmien liturġiku tal-ġimgħa mqazza permezz tal-mużika u l-arti li ġew maħluqa matul is-sekli biex jirriflettu dan il-perjodu. Is-Sibt u l-Ħadd il-pubbliku wkoll se jkollu l-opportunità li jsegwi parata spirata mill-Medjuevu fit-toroq tal-Imdina u l-Belt Valletta. The Three Palaces Festival huwa organizzat minn Festivals Malta taħt il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali u bl-appoġġ ta' GSD Limited. Aktar tarif dwar il-programm u għall-biljetti wieħed jista' jżur is-sit uffiċjali ta' Festivals Malta